Sinjuri nsellmilkom għal programm ieħor mis-sensiela Eroj u Qaddisin Difensuri taċ-Ċiviltà Kristjana. Illum ħanaraw l-istorja tal-gwerra tal-Vandea. Biex nibdew din il-gwerra li kienet l-ewwel kontra rivoluzzjoni komunista u kull rivoluzzjoni oħra, ħanitkellmu fuq il-dividu nitkellmu wkoll fuq Franza tas-seklu 18, speċjalment lejliet ir-Rivoluzzjoni Franċiża x'kien qed jiġri ġewwa dan il-pajjiż li xi darba kien il-bint il-kbira ta' Knisja Kattolika, imma minħabba r-rivoluzzjoni sar il-matriċi tal-antiklerikaliżmu u l-mibeda lejn il-kleru kif ukoll lejn dak kollu kattoliku. Franza fis-seklu 18 kienet għadha kif ħarġet minn gwerra ċivili bejn il-Protestanti li kienu minoranza u l-Kattoliċi kienu maġġoranza. Il-Protestanti tilfu din it-taqbida tant li ġew prattikament eżiljati minn pajjiżhom, iżda mbagħad li ġara kien li l-Knisja ir-Re Franċiż, speċjalment ir-Re Luigi 14, kien ħafna poter. U beda jimbotta biex il-Knisja Kattolika tiġi dominata minnu. Dik li ngħidu l-Knisja Gallikana. Fl-istess waqt hemm kurrent ġewwa l-Knisja Kattolika jgħidulu l-Ġanseniżmu illi kien jitfa' dubi fuq kemm bniedem għandu jista' jitqarben b'moħħu mistrieħ. Kienet sistema riġida ħafna illi fija kieku l-Kattolċi kellhom jisimhom il-Ġansenisti kienu jispiċċaw lanqas darba f'sena ma jitqarbnu. Din is-sistema riġida ġiet miġġielda minn elementi tal-Knisja li tqabdu sew kontra il-Gallikanizmu li l-Knisja tkun servilja kif ukoll kontra daw il-kurrenti. Imma fil-proċess ta' dan il-ġlied twilet moviment illi kellu jagħmel ħsara u għadu jagħmel ħsara sal-lum, l-Illuminizmu. Essenzjalment, l-Illuministi fosthom kittieba bħal Voltaire u l-aktar wieħed magħruf Rousseau qalu illi bażikament ma hemmx bżonn Knisja Kattolika, ma hemmx bżonn l-Alla ta' rivelazzjoni, imma biżżejjed ir-raġuni, l-Alla tar-raġuni. U dawn in-nies ħejjew it-triq sabiex tibda dik it-taqliba li llum nafuha bħala Rivoluzzjoni Franċiża. Mhux se nidħlu f'x'wassal ir-Rivoluzzjoni Franċiża li x'jkun naħseb għandna mhux dal-programm għandna sensiela sħiħa. Imma li ħanajtu li ir-rivoluzzjoni ħallet effetti devastanti minħabba daw il-kurrenti, ġlied bejn il-klassi kif ukoll mibeda antiklerikali u mibeda kbira lejn dak kollu li hu Kattoliku. Saru attakki fuq il-Knisja Kattolika, saru attakki fuq il-Knisja, saru attakki fuq is-saċerdoti. Tkissret in-nobilità manka anki l-istabilità tal-Istat u l-istabilità tal-Knisja. Fuq il-Knisja waqa' ġudizzju kraħ. Is-saċerdoti ġew mitluba jieħdu ġurament mhux lejn il-Knisja ma lejn l-Istat. U ma kellhomx jibqgħu aktar għaddejja tal-Knisja talla imma jsiru għaddejja tas-Stat li iktar ma jgħaddi żmien iktar beda jsir atej. Din il-ħaġa il-Kattolċi ma ħadux gost bija, speċjalment f'post jismu l-Vandea fejn in-nies kien għadhom Kattolċi, anke f'post jismu l-Brittani, fejn in-nies kien għadhom mhux biss Kattolċi ma kienu devoti u dawn ma ħadux gost b'dak li kienet jiġri. Dan il-konflitt kellu jħalli affett devastanti f'dan ir-reġjun imma wkoll seħħet ġrajja ta' kuraġġ kbir ta' reżistenza u kontra-rivoluzzjoni li baqgħet tissemma ta' sal-lum. F'Marzu tal-1793 fir-reġjun tal-Vandea qam kontra l-Gvern Repubblikan, kienu jsejħulu l-Konvenzjoni Nazzjonali. Danna kien immexxi minn diversi fatturi. Ewwel fosthom kien hemm dawn li għoliet it-taxxa tal-art, attakki tal-Gvern fuq il-Knisja, speċjalment fuq il-qassisin u l-kappellani li ma ħadux il-ġurament tal-lealtà lejn l-Istat u ċaħdu l-lealtà lejn il-Knisja. Kif ukoll il-qtil tar-Re Luigi 16 illi għan-nies tal-Vandea kien meqjus bħala mhux tiran kif ħafna drabi ġimpinġi, imma bħala missier ħanin tan-nazzjon. Sa dan it-tant il-gwerer li r-rivoluzzjoni ħalqet mal-ġirien tagħha, speċjalment mal-Prussi, mal-Awstrijaċi kif ukoll mal-Ingliżi,
U l-koskrizzjoni ġifieri kienet imposta fuq in-nies, fuq iż-żgħażagħ speċjalment, waslet għal rabja kbira fost in-nies tal-Vandea. Essenzjalment in-nies tal-Vandea kienu qed jaraw li sabu ruħhom jiġġieldu ġlieda li mhux biss ma kienx tagħhom, imma qed jiġġieldu favur reġim li kien qed jaħqarhom qed jaqbidulhom twemminhom u jaqbidulhom l-għejxien tagħhom. Il-Vandea kienet żona pjuttost rurali, ġifieri fil-kampanja, prospera, ġifieri n-nies tal-Vandea qabel rivoluzzjoni kienu nies li kienu jgħixu ħajja tajba, ma kienu għalkemm nitkellmu fuq bdiewa hawnhekk, imma ma kinux il-bdiewa oppressi li ħafna drabi jgħidulna li kienu moħqurin, intaxxati u ħabba fekk rivoluzzjoni seħħet li mhu veru xejn. Nies tal-Vandea kienu jgħixu ħajja tajba, ħajja kif kuntenti kif huma, daqqa waħda l-istat minn Pariġi ndaħal fil-ħajja tagħhom, indaħlilhom fir-reliġjon tagħhom, indaħlilhom fl-għejxin tagħhom. Ġewwa l-Vandea ftit kien hemm entużjażmu għal-rivoluzzjoni kien issir fil-kapital. U b'differenza minn reġjuni oħrajn, il-bdiewa tal-Vandea gawdew kundizzjonijiet ta' għajxin aħjar u kellhom rabtiet sodi wkoll anke mal-klieru lokali, id-devozzjoni reliġjuża u l-awtonomija tagħhom, ġifieri bażikament il-gvern qabel ir-rivoluzzjoni kien ma jindaħalx fil-ħajja, fil-fatt mhux fil-Vandea biss. Il-monarkija fil-kampanja ftit li xejn kienet tindaħal, in-nies kienu jgħixu ħajjithom, l-importanti jobdu liġijiet u ma jħolqux sitwazzjonijiet ta' tankwit. Issa l-Gvern Repubblikan beda jindaħal fil-ħajja tan-nies komuni. U dan wassal biex is-sentiment idur sew kontra ir-rivoluzzjoni. U twieled sentiment kontra rivoluzzjonarju. Tajjeb li nsemmu li ftit ta' snin qabel, ftit ġiet nitkellmu fuq xi 60-70 sena qabel, kellek qaddis San Luigi Maria Grignon de Montfort li kien għamel ħafna pwietki ġew dawn ir-reġjuni u wassal għal konverżjonijiet ta' bosta mill-bdiewa. U l-fervur reliġjuż li kien żara kien għadu jeżistu jinħass sa dak iż-żmien. Issa f'Marzu tal-1793 ir-Reġjun tal-Vandea qam kontra liġi nazzjonali li permezz tagħha il-qassisin kellhom jieħdu il-ġurament lejn l-istat. Kien hemm affarijiet oħrajn kif diġà għedna, u li kellek it-taxxi tal-art li dejjem jolew, imma l-iktar li kienet l-attakki tal-gvern kontra l-Knisja u l-użu tal-lieva. Minħabba dan kollu, anke minħabba li n-nies kienu tħosshom barranin, kienet jħosshom il-bot mill-gvern il-ġdid, il-nies ma kienux kuntenti. U allura bdew ir-ribellioni tagħhom. Issa, f'April tal-1793, il-forzi kontra rivoluzzjoni fil-Vandea naqdu, ġifieri kellek ħafna gruppi ta' bdiewa differenti, mexxijin ħafna drabi anki minn nobli, ngħidulhom ma kienu nobli, mhumiex in-nobli sinjuri immaġinaw, kienu jkunu nobli tat-titlu, ma ħafna drabi ma kinux ikunu iktar sinjuri mill-bdiewa. Daw kienu qishom il-mexxejja naturali tal-poplu tal-Vandea. Dawk in-nies il-poplu kien ħares lejhom biex imexxuhom f'każ tankwiet. Allura naqdu ħafna bdiewa u anke dawn in-nobli kienu qishom il-kapijiet tagħhom imma anke kellhom bdiewa oħrajn fosthom anke nies bħal ma kien il-furnar, bejjija tal-merċa, illi dawn ingħaqdu ffurmaw dik li sejħula l-Armata Kattolika Urjali li laħqet ma' 80,000 membru, l-aktar bdiewa kif għedna ħaddiema. Kellek ukoll anke subien u nisa. U taħt il-motto ta' Dju et roi Alla u Re, li kien jirrifletti anki l-lealtà tagħhom lejn il-monarkija kif ukoll lejn Alla, ingħaqdu flimkien. Meta ngħidu l-Armata Reali u Kattolika, qed nitkellmu fuq armata li bħala armamenti ma kinux armati sewġi, nitkellmu fuq għodda tal-bidja, mnieġel, apparat li kien jħolqu dak il-ħin stess. Wieħed mhux qed jimmaġina xi armata organizzata. Ħafna drabi kienu jużaw il-mnieġel u kienu jużaw ukoll bħall-anets li kienu jiffurmaw. Ma kellhomx il-musketti u l-armi li forsi l-armata regolari kien ikollha. Imma minkejja l-limitazzjoni tagħha, dawn quddiem l-armata tar-Repubblikani, minkejja li kienu armati ħafna ħjar b'armi tagħna hawnhekk, ma setgħux ilaħqu mal-entużjażmu tal-Vandejani. Tant li f'ħafna drabi il-Vandejani kienu jqumu jagħmlu attakki għall-arrieda armati biss b'mnieġel u b'mażaq kif ukoll affarijiet li improvizzaw dak il-ħin u jagħmlu rebħiet kbar. Ħafna drabi
l-Armata tar-Repubblika Franċiża kienet taħrab, kienu jħallu l-armi warajhom u l-armi ovvjament jaħduhom ir-ribelli. Fi ftit żmien qabdu l-bliet inkluż Beaupre, Villiers u Saumur, kif ukoll bliet oħrajn. Qed nitkellmu fuq armata ta' bdiewa jaħtfu bliet u jelbu lil dawn lil dawn il-Repubblikani. Ħafna drabi s-soldati kienu hemm kienu jiċċedu bil-kemm jiġġieldu kienu għax kienu jibżgħu minnhom. Madanakollu lejn l-aħħar ta' Ġunju 1993 il-Mareja ħarek il-mewġa inbidlet. Il-Vandejani assedjaw il-belt ta' Nant u hemmhekk fallew. Ġippruvaw jieħduha, però dan wassal għal-mewt tal-kmandant tagħhom, ċertu Jacques Catelnau. F'Ottubru, il-Vandejani madwar 40,000 minnhom ġew megħluba b'xogħol u mbagħad ippruvaw jaqdu l-kontrarevoluzzjoni tagħhom ma' dawk illi kien hemm ġewwa Brittani u l-Normandija u assedjaw il-belt ta' Granville. Għal darba oħra r-Repubblikani armati bl-armi tan-nar rebħulhom. Li kien ġara kien li huma ħasbu li l-Ingliżi kienu ħajġu jgħinuhom il-Vandejani u l-Ingliżi ma waslux, abbandunawhom. U abbandunati daw kienu bdiewa ma' l-soldati kellhom jirtiraw. Hekk kif in-numru tagħhom beda jonqos, huma bdew jirtiraw. Sakemm waslu f'Savenay u ġew magħluba u mdawra mill-Forzi Repubblikani. Kellek 8,000 Vandejan assedjati minn 18,000 soldat armati aħjar minnhom u ċedew. Imma l-istorja ma tintemx hawnhekk. Ir-Repubblikani bi brutalità kbira ddeċidew illi jqirdu darba l dejjem lill-poplu tal-Vandea u bdew dak li ngħidulu ġenoċidju. Essenzjalment kellek storja ta' brutalitajiet. Nħolqu dak li dom il-kolonni infernali. Iġifieri kienu javvanzaw gruppi ta' soldati jattakkaw il-ħula ta' bdiewa, nisa, tfal, kollox jiġu maqtula. Niena xejn. Il-pjan kien li joqtlu l-bdiewa kollha ta' dak ir-reġjun. Kienu jsiru wkoll abbużi korroħ fosthom kellek momenti fejn kienu jaqbdu lill-bdiewa u jorbtuhom dik il-dom żwiġijiet rivoluzzjonarji x'kien ikun. Jaqbdu raġel u mara jorbtuhom jirġilu nisa jorbtuhom biħbula bil-piżijiet, jitfgħuhom f'dajsa f'nofs il-baħar, f'nofs ix-xmara, u hemmhekk jarquhom. Ġifieri bażikament id-dajsa tibda terqu dawn billi kienu jkunu marbutin u bil-piżijiet jibqgħu niżlin. Qatlu eluf hekk. Inħarqu familji sħaħ ħajjin ġewwa djar tagħhom. Ġew maqtula bil-giljottina bla doċċ. Kienu joqtlu b'mod indiskriminat. 12 il-diviżjoni tal-Armata magħrufa bħala kolonni infernali, ikkmandati mill-ġeneral Turreau, bdew javvanzaw u jisterminaw il-kulħadd. Fil-bidu tal-1784 dawn il-kolonni erdu l-provinċja sieħa, bini, raba, ħajjiet, kull strumentatorju ġie użat. Aktar minn 6,000 ruħ, mument minnhom ġew maqtulin fosthom 400 tifel u tifla, ġew maqtula executed, ġew maqtulin bil-giljottina. Din il-kampanja beqgħet għaddejja sal-1796. U mhux biss ir-ribelli, imma anke nies li qasbis kellhom x'jaqsmu ġew maqtula. Issa, fl-istess waqt kellek inċidenti li fihom ir-rivoluzzjonarji ġieli tilfu. U fil-waqt li r-rivoluzzjonarji ma kinux juru ħniena, il-bdiewa tal-Vandea urew kemm huma nsara. Darba minnhom qabdu grupp ta' priġunieri, kien numru kbir ta' soldati ġifieri, u bdew jiddiskutu s'jagħmlu bihom. U kien hemm inviet li jpattijilhom billi joqtolhom, speċi kif qatlu l-familji tagħhom ovvjament. Imma r-risposta tal-Vandejani kienet waħda nisranija. Il-kap tagħhom qallhom għejdu l-missierna, u waqt li kien jgħidu l-missierna, meta qalu aħfirna dnubietna bħal ma naħfir minnu ħati għalina, waqqafhom qallhom x'għandna nagħmlu, mela naħfru l-priġunieri. Dakinhar il-priġunieri tal-Vandea indibgħatu lura lejn darhom u x'in waslet l-aħbar f'Pariġi l-ordni kienet li s-soldati kollha li kienu nqabdu priġunieri ġew maħlusa jindbagħtu il-bogħod mill-Vandea u l-ordni kienet tgħidu xejn. Ħalli ma jidrux l-umanità ta' dawn il-bdiewa nsara. Però l-verità ħarġet. Wieħed mis-soldati rakkonta lil ibnu u ibnu sansita kien għamel monument magħruf li hu l-ħniena tal-Vandea. Il-poplu tal-Vandea tilef il-ġlieda tiegħu kontra r-rivoluzzjoni. Imma l-kontra-rivoluzzjoni tagħhom ma spiċċat.
ispirati minn dil-ġlieda bosta Franċiżi mhux biss żammew il-Kattoliċiżmu tagħhom, imma la ħafna snin irrifjutaw li jkollhom x'jaqsmu mal-valuri imxajtna u misħuta tar-Rivoluzzjoni Franċiża.